Il-kriżi ta' instabilità fil-gvern laħqet il-qofol tagħha f'jum il-baġit. Ftit minuti biss qabel il-Ministru tal-Finanzi beda jaqra d-diskors, id-deputat Franco De Bono fil-Parlament reġa' ddikjara li se jivvota kontra l-baġit. Din hija sitwazzjoni li ilha tkarkar għal mill-inqas sena b'opinjonisti politiċi jgħidu li l-problema hija l-istil ta' tmexxija ta' Lorenz Gonzi. Din inċertezza ilha ġejja xhur sħaħ. U jiena ngħid li l-inċertezza Franco De Bono mhux il-kawża u l-effett tal-inċertezza. Jiena nħoss li l-inċertezza ġejja mill-amministrazzjoni nazzjonalista kif mexxiet f'dawn l-aħħar 12 xahar mod speċjali. Ma' One News l-opinjonista Paul Mifsud isemmi wħud mid-deċiżjonijiet tal-Prim Ministru f'din il-leġislatura illi waslu għas-sitwazzjoni ta' inċertezza illi ninsabu fiha llum. Id-deċiżjonijiet ħsiena li ttieħdu ma tieħdux ħlief minn Prim Ministru nnifsu u l-Gvern tiegħu. Per eżempju, il-kwistjoni tal-Power Station tal-BWSC, il-problemi li għandna. Jekk kellna il-problema tal-Arriva, id-dikjarazzjoni li għamel il-Prim Ministru fejn tax jifhem li ġejjin il-fabbriki se jimpjegaw ħafna nies u minn dak kollu ma sar xejn. Dawn għalija jiena jikkostitwixxu inċertezza. L-analist politiku Dr. Silvio De Bono jgħid li huwa l-Prim Ministru li qed jibgħat messaġġ negattiv għax ilu sena jiffoka aktar fuq il-problemi tal-partit tiegħu milli fuq il-ħtiġijiet tal-pajjiż. Wieħed irid jifhem li d-dmir ta' Prim Ministru huwa li jmexxi b'ċertezza u mhux f'siebat messaġġi kontrastanti kif ġara matul dawn l-aħħar sena, fis-sens li flok qed jibgħat messaġġi ta' ċertezza li qed imexxi l-pajjiż qed jiffoka qed jagħti iżjed importanza f'dak li qed jiġri internament fih dan il-partit. Min-naħa tiegħu Paul Mifsud jgħid li din is-sitwazzjoni mhijiex ġejja minn nuqqas ta' qbil minn Franco De Bono biss. Nafu li llum il-ġurnata għandek ex-membru parlamentari nazzjonalista li llum huwa indipendenti u l-gvern biex ikompli jmexxi u jispiċċa leġislatura kellu bil-fors jagħmel koalizzjoni miegħu biex ma nsemmux naturalment innuqqas ta' billi hemm anke mal-perit Ġasmon Munjet. Jidher li hemm oħrajn li mhumiex kuntenti bit-tmexxija tal-gvern nazzjonalista. Dr. Silvio De Bono jtem jgħid li l-pajjiż ma jistax jibqa' miexi bit-tmexxija fejn ħadd ma jaf x'se jiġri għada. Żgur li l-pajjiż tieħdu mill-liema angolu tieħdu kemm mill-lat kummerċjali, ekonomiku, mill-lat ta' familji, mill-lat ta' istituzzjonijiet, ma jistgħux jibqgħu għaddejjin b'inċertezza li ma jafux sa jiġri fil-jiem li ġejjin. Naħseb li dan il-pajjiż fl-Ewropa jixfaqlu ferm aħjar.